Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħareġ jipproponi miżura fil-qasam ta' trasport illi diġà daħlet fis-seħħ is-sena li għaddiet u li ġiet estiża matul din is-sena mill-Gvern. Mistoqsi fuq programm tal-Istazzjon Nazzjonali dwar l-isfida ta' traffiku, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal illi hu jibda jsolvija billi jagħmel it-trasport pubbliku b'xejn għal żgħażagħ ta' bejn 18 u l-21 sena. Però waħda mill-iħfef affarijiet li tagħmel u li tista' ssir mingħajr wisq dewmien hi li tagħmel trasport b'xejn sa ċerta ta' 18 sena, 21 sena. Ħalli bekk inti tkun it-trasport pubbliku. Imma li jkun hemm it-trasport pubbliku b'xejn għal ċertitajiet sa 18 sena sa 21 sena tkun qed tħeġġeġ iż-żgħażagħ tagħna jagħmlu użu mill-mezzi ta' trasport. Il-miżura li ħareġ jipproponi l-Kap Nazzjonalista ilha li daħlet fis-seħħ sa minn Jannar tas-sena li għaddiet. Fil-fatt kienu aktar minn 5,000 żagħżugħ u żagħżugħa ta' 18-il sena li użaw din l-iskema u frankaw bejniethom aktar minn 200,000 euro f'nollijiet tal-karozzi tal-linja. Saħansitra mill-bidu ta' din is-sena, l-iskema ġiet estiża għal żgħażagħ ta' bejn is-16 u l-20 sena u minnha jistgħu jgawdu 28,000 żagħżugħ u żagħżugħa. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal illi l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija qed ifalli test wara ieħor u qed juri li mhux konxju ta' fatti bażiċi li saħansitra mbagħad irid jikkritika u jitkellem dwarhom. Il-Partit Laburista qal li jkun tajjeb li Adrian Delija jibda jieħu l-irwol tiegħu b'serjetà għax il-kariga ta' kap tal-Oppożizzjoni mhix maħsuba għal min irid jitkellem biss.